kull mużiċist jista' jdoq waħdu. Imma biex idoq f'armonija ma' mużiċisti oħra jeħtieġ li jkollu ħila speċjali. U dan jgħod ukoll f'portafol ta' investimenti. L-HSBC Fund Management Malta Limited toffri lek għażla ta' 3 fondi li minn twaqfu sissa għamlu qlieħ fuq bażi annwalizzata ferm attraenti. Ċemplina issa fuq 2380 l-aktar dettalji. Il-passat mhux garanzija tal-futur, il-valur tal-investiment jista' jinżel kif ukoll jitla. HSBC Bank Dinji Bank Lokali.